jinsabu fl-qwa tagħhom it-tħejjijiet għal maratona ġbir ta' fondi li se ssir nhar il-ħadd l-ewwel ta' Ġunju fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Preparamenti li jkunu ilhom li bdew diversi jiem, kif spjegalna il-Koordinatur tal-Loġistika Roberto Runza. Il-ħidma sintendi jkollna kalendarju matul is-sena jdu smanna maratona fl-ewwel ta' Ġunju allura nippjanaw għaliha. Sintendi naraw se nużaw jekk ikollna tema naraw x'tema se jkun hemm, se nużaw bħala setup, din bat jirrikjedu ħafna manpower, volontiera, ħaddiema biex narmaw is-set. Bat l-ħarir tokki jitħoloddaw li jidħol is-sound u naraw nitolbu li kollox imur tajjeb għal dikinhar. Kull maratona tirrikjedi ħafna xogħol minn wara l-kwinti. Ħidma li tilħaq il-qofol tagħha bl-avveniment sa nhar il-ħadd li se jixxandar live fuq Net Television u Net FM. Normalment kull maratona jkun hemm set differenti, però ġieli nużaw xi affarijiet li konna bżonn li nkunu użajna naf props li nkunu użajna f'postijiet oħra, nerġgħu ndaħluhom biex nfakru n-nies xi jkun ġara. U biex dan ikun possibbli jeħtieġ ammont kbir ta' xogħol u l-impenn ta' diversi volontiera. Importanti tkun numru ta' volontiera bħalma taraw intom kollox tqil, kollox fih il-ħin biex tarma. Importanti dejjem nitolbu għall-volontieri biex jagħtuna daqqatit. Il-maratona ġbir ta' fondi se tkun qed tixxandar b'mod dirett mit-tlieta ta' wara nofsinhar il qudiem. Il-fondi li jinġabru se jgħinu kemm lill-Partit Nazzjonalista kif ukoll lill-midja tal-partit. In-nies huma mistiedna biex iżuru id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u jagħtu id-donazzjonijiet tagħhom. Dan filwaqt li jistgħu jiltaqgħu wkoll mal-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u diversi uffiċjali u kandidati. Dan apparti li minn ħina ieħor diversi artisti se jkunu qed iwasslu spettaklu mis-sala tad-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.